bdejt bl-ewwel karakteristika. L-ewwel karakteristika kienet il-kontribuzzjoni u rejt li ma kien hemmx rikomandazzjonijiet biex dik il-kontribuzzjoni titbiddel b'mod jew ieħor. Però li għamlet ir-riforma hi qasmet is-soċjetà f'tliet gruppi. L-ewwel grupp li dejjem qiegħed norbot mal-ewwel ta' Jannar ta' 2007. L-ewwel grupp kien dak li kellu 55 sena sa 61 sena. Tieni grupp kien dak kellu 54 sa 64 u t-tielet grupp kien dawk li kienu nqas minn 45. Fid-Disinn tar-Riformi, l-argument kien li persuna li waslet biex tirtira mhijiex ġustizzja soċjali li tbiddel jew tbiddilha il-parametri tiegħu jew tagħha tal-kuntratt soċjali għall-irtirar tiegħu. Għalfejn? Għax ta' 55 sena d-deċiżjonijiet ħadthom u m'għandekx ħin biex inti tista' tagħmel aġġustament kemm fl-imġiba tiegħek kif ukoll fil-preparamenti tiegħek biex tkun tista' tindirizza tibdil fis-sistema. So dal-grupp li kien msejjaħ exempt bl-ebda mod ma ġie affettwat negattivament fir-riformi. Però saru numru ta' affarijiet li kienu pożittivi lejh. Wieħed mill-għanijiet importanti, oġġettivi importanti li r-riforma ta' l-2004, 2004, provat twettaq kienet li kemm jista' jkun tħarreġ dawk il-gruppi ta' nies li ma kienux attivi ta' skemm wieħed jixtieq fis-suq, fil-labor market. Primarjament kien hemm tliet tip ta' gruppi, kellek in-nisa li qabel l-2004 kellek inqas minn 30% attivi fil-labor market, fis-suq, ma dawn nitkellmu iktar tard f'waħda mis-sensieli tagħna. Kellek numru għoli ħafna ta' nies li kienu joħorġu taħt is-sistema taħt il-pensjoni tal-invalidità, kienu jużawha bħala triq biex joħorġu mill-ħajja tax-xogħol u hemmhekk saru riformi biex tingħalaq dik l-escape route biex ngħid hekk. U gruppi ieħor importanti ħafna kien dawk in-nies li irtiraw ta' 61 baqalhom validità kbira li jistgħu jagħtu, però ma kinux deħlin fil-ħajja tax-xogħol. U hawnhekk se nitkellem fuq dan il-grupp. Min kienet jagħmel ir-riforma kien jistaqsam ma' għalfejn dawn in-nies il-pajjiż dan in-nies li għandhom talent, li għandhom esperjenza, li għadhom validi immens li jagħmlu kontribuzzjoni fl-ekonomija u fis-suq, għalfejn dawn mhumiex qed joħorġu jaħdmu. U r-raġuni kienet li qabel ir-riforma jekk inti ħriġ taħdem fis-suq ma stajtx taqla iżjed mill-pensjoni minima. Li bażikament kienet qed tfisser li isma' jiena aħjar noqgħod id-dar billi mmur naħdem biex naħdem biex id-dħul tiegħi jkun mhux dak li nista' verament naqla fis-suq. Infatti, qabel ir-riforma tal-2004 kien hemm literalment inqas minn 1000 ruħ li kienu 61 and over li kienu attivi fis-suq. Ir-riforma ta' 2004 għatlet di qalet li isma' aħna mhux talli ma rridukomx taħdmu, anzi se ninkoraġukom biex taħdmu, irridukom taħdmu, nemmnu li għandkom kontribut importanti immens u m'għandna l-ebda diffikultà li inti tieħu l-pensjoni waqt li inti qed taħdem għax dik il-pensjoni inti ħdimt għaliha, tħallas il-kontribuzzjonijiet u issa wasalt biex toħodha u għandek toħodha u oħroġ taħdem u waqla dak is-suq li jista' jtik. Infatti l-impatt ta' din il-miżura kien immedjat u kien wiesa ħafna fejn l-ammont ta' nies li kienu iżjed minn kienu rterati over 61 li daħlu jaħdmu kien exponential. Kien literalment minn inqas minn handful minn mijiet għal eluf. U kienet miżura li ħallit impatt pożittiv mhux biss fuq l-ekonomija
u fuq min iħaddem, però anke fuq l-individwu għax issa id-dħul li beda jdaħħal waqt li kien fil-pensjoni, waqt li kien bil-pensjoni ma kienx limitat biss għal dak il-dħul tal-pensjoni ma anke d-dħul li hu kienet jiġġenera minn impjieg li seta' jagħmel. It-tieni li sar kienet dak il-maximum pensionable income li għamilt referenza għalih again nuża l-Maltija X6750, right, li minn 1979 żdied biss minn 6,000, dak ġimolli għal 7,500 biżdied tal-inflazzjoni u mbagħad ħalla jiżdied bl-inflazzjoni kull minn sena l-oħra. Mela dak kien il-grupp li kien eżentat, però eżentat minn negattività, però impattat pożittivament minn dawn iż-żewġ miżuri kif irreferrejt hawnhekk. Dan il-grupp, sabiex nabbinaw id-dati, forsi jagħmel iżjed sens, dan il-grupp jinkludi nies li twieldu fin-1951 u qabel. Dan il-grupp jinkludi nies li twieldu bejn il-1952 għal 1961. Issa dan il-grupp l-impatt tar-riformi kien jivarja minn ftit għal dawk li kienu qrib il-55 għal moderat għal dawk li kienu 46. U kien hemm miżuri li jiżdiedu fl-enfasi tagħhom hekk kif int tinżel għal 46 issa nidħlu fihom waħda mhux possibbli biex noħloq konfużjoni. Mbagħad kellek dawk li dawn kienu msejħa transitional. Ġifieri dawn kienu fuq is-sistema l-antika ma mhux se jimxu fuq is-sistema l-ġdida fit-totalità tagħha. Mbagħad kien hemm dawk li twildu li kellhom 45 sena u dawn twildu fin-1962 il fuq. Dawn kienu jissejħu switchers fejn dawn bażikament il-piż kollu tar-riforma affettwahom. U li sa nagħmel issa nibda nuri kif dawn il-piżijiet ġew maqsuma u distributati bejn dawn iż-żewġ partijiet tas-soċjetà bħala riżultat tar-riforma.